Mit-tnejn li ġej persuni bid-diabete tat-tipu 1 li għandhom sa 21 sena se jgawdu minn sistema b'xejn ta' monitoraġġ tal-livell ta' zokkor fid-demm. Dan f'estensjoni tal-proġett li beda bħala proġett pilota fost it-tfal u fl-aħħar xhur baqa' jiġi estis biex fil-preżent jingħata lil tfal sa żgħażagħ ta' 16-il sena. Issa se jkompli jiġi estis u jgawdu minnu dawk kollha li għandhom sa 21 sena. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq il-programm Sibt il-Punt li jxandar fuq One Radio is-Sibt filgħodu. Nista' nħabbar illum illi minn nhar it-tnejn li ġej mid-ġimgħa li ġejja ħankunu qed nibdew dar-rollout tal-Continuous Glucose Monitors mingħajr ħlas għal persuni li għandhom issa sa 21 sena. Chris Fearn ħabbar ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena dan il-proġett se jkopri persuni sa 35 sena. Fil-waqt li s-sena d-dieħla kull min jgħix bid-diabete tat-tipu 1 se jgawdu minn din il-miżura. Bekk fit-tieni ġimgħa ta' Gvern Laburista ġdid se tkun qed tiġi implementata miżura li tħabbret matul il-kampanja elettorali. Fearn spjega li persuni li jgħixu bid-diabete tat-tipu 1 iridu jittaqbu minn tal-inqas 3 darbit kuljum biex jiċċekkjaw il-livell ta' zokkor fid-demm. Però issa permezz ta' dan il-proġett li jitħaddem b'app fuq il-mobile, dawn l-istess persuni se jkollhom monitoraġġ kontinwu tal-livell ta' zokkor fid-demm. Issa jkollhom dal-monitor mqabbad magħhom 24 siegħa, mhux biss jgħid lilhom il-livell ta' zokkor tad-demm x'inhu l-ħin kollu, imma dan imqabbad ma' sistema bil-Wi-Fi, bis-sistema online. Illi aħna għandna nies speċjalizzati apposta 24 siegħa kuljum jimmonitorjaw il-livell ta' zokkor tiegħek u jekk ikun jew baxx ħafna, jew għoli ħafna jibatulek messaġġ fuq il-mobile u sansitra jċemplulek. Jista' jkun is-seta fil-għol, jista' jkun l-10 ta' billejl, jċemplulek. Il-Ministru għas-Saħħa saħaq li l-iżjed ħaġa importanti fir-rigward tad-diabete hija li l-livell ta' zokkor fid-demm jinżamm taħt kontroll. Issa dan ser ikun possibbli permezz ta' dan il-monitoraġġ kontinwu li ser itejjeb ħajjet dawn in-nies.